Dan huwa l-ħoss mużikali ta' Żavżava Maltija jew kif isejħula l-Awċin ir-Rabbaba. Il-grupp Xewki Allegrija żamm kumpanija lil dawk kollha preżenti għall-edizzjoni ta' din is-sena tal-Imnarja b'istrumenti tradizzjonali Maltin bħal ħabbata, l-akkordjen u ċ-ċekċieka. Il-Maltin u t-turisti rħewla lejn il-buskett fejn għaddell li joffru s-siġar ħafna trej u imlew zaqqhom bikel li wieħed isib b'mod speċjali f'din il-festa tradizzjonali Maltija. Li noffru bħalissa għandna l-mazzit, il-kirxa, it-salzett tal-Malti u qed nippruvaw nintroduċu prodott ġdid, it-salzett tal-ħaruf. Ma naqsux membri mill-Kooperattiva Maltija tal-Mos u n-Naċ li wkoll kienu qed idewqu minn dak li huma jibrillaw fih. Narja qegħdin noffru prodotti magħmulin mill-ħalib tan-Naċ u l-Mos, fosthom il-ġbeniet tradizzjonali Maltin u tomit differenti wkoll u għandna selezzjoni ta' ġobon pecorino l-istess tomit differenti u għandna xi ħaġa oħra tal-Mos. Plus hekk għandna il-kannoli mimlin bil-rikotta magħmula mill-ħalib tan-Naċ u s'issa intoġbu. Min barra l-ġbejniet meqjusa tradizzjonali barra l-bojot u tal-bżar stajna ninnutaw b'dawk b'tomiet oħrajn bħal tal-felfel, tal-ħwawar tal-pizza, tal-ħxejjex aromatiċi, tat-tewm u l-bżar u oħrajn speċjali li jinżammu ġolimbi taħmar. Ma naqsux ukoll l-isfineċ tal-inċova, l-imqaret, il-qubbajt u l-qassatat oriġinali. Għanna dawn il-vasetti bil-ġbejniet tawdex, qassatat bil-ġbejniet u żbib jew ġbejniet waħedhom. Għastatat bil-ros u l-qara ħamra jew tal-ispeġnaċi u t-tuna ġejna saw. L-ikwani wkoll sabu postom fl-imnarja ta' din is-sena bħal falkun u l-kokka u dan is-serduq li nħasat imma dandan quddiem il-kamera ta' One News. Il-ġmil tal-frott u l-ħxejjex ċertament li laqtu lajn bħal mamlu it-tjur u dawn il-fniek mhux komuni. Il-kejla tal-kappar u l-imwieżen antiki isom ħaduna il-koll lura fi żmien. Bħal din l-istazija, per eżempju, li fl-modi kienet tiżen il-prodotti fl-iskejjer bħal patata u l-basal u r-rumana, il-balla li kienu jmexxuha mal-linja skont il-kejl u dan il-famus miżin ta' dari magħruf bħala tal-but. Imma qabel tlaqna ma stajniex ma nittantaw xortina waqt il-fiera tradizzjonali forsi nirbħu xi bjankerija waqt l-imnarja ta' din is-sena. Imma kif tistgħu tissoponu bidejna vojta morna u bidejna vojta tlaqna.